Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Chris Cardona qal li l-umiltà hija parti mill-kobor tal-moviment li nbena madwar il-Partit Laburista, għalkemm għamilha ċara li din ma tfissirx djufija. Fil-konferenza ġenerali annwali tal-Partit Laburista, Cardona tkellem dwar il-kisbiet tal-moviment u kif l-aħħar 4 snin kienu markati bil-kelma suċċess. Fost oħrajn, Cardona immarka is-suċċess ekonomiku. Dawn l-4 snin pajjiżna għadda minn trasformazzjoni sħiħa, napprezzaw dan it-tibdil ma rridu qatt ninsew minn fejn tlaqna, minn fejn bdejna. Dan il-gvern irnexxielu ibiddel direzzjoni ta' pajjiż. Kif qalu sħabi minn deficit bla rażan, minn budget cuts, minn qatt għal surplus għal investiment bla preċedent għal tkabbir ekonomiku. Iżda anke quddiem is-suċċess dan kien gvern li baqa' saqajh mal-art. Kien hawn li Cardona fisser kif l-umiltà hija meta tirrikonoxxi fejn tkun wettaq żball u tindirizzah. Il-kobor ta' dan il-moviment, ħbib tiegħi, hu li tibqa' umli. L-umiltà li tirrikonoxxi fejn tkun wettaqt żball. L-umiltà li tirrikonoxxi ċertu realtajiet biex tkun f'pożizzjoni tindirizzhom aħjar. L-umiltà li fejn ikun hemm bżonn tbiddel id-direzzjoni tiegħek. Però ħa nagħmilha ċara. L-umiltà m'għandha l-ebda mod tiġi interpretata bħala djufija. Cardona fisser kif iż-żmien li se jwassal għal elezzjoni ġenerali mhux se jkun żmien faċli, mhux għax il-pajjiż għandu partit fl-oppożizzjoni b'saħħtu, iżda għaliex il-pajjiż għandu partit fl-oppożizzjoni li huwa perikolus, vendikattiv u daru mal-ħajt. Però dan ma jfissirx li għandna nċedu għall-attakki vendikattivi, il-gideb u l-ipokrezija ta' Simon Busuttil u l-Partit Nazzjonalista. Chris Cardona tenna li l-gvern irid ikompli wettaq il-mandat elettorali li ngħata favur soċjetà aktar ġusta, soċjetà li tajn lil kulħadd u li taħdem biex kulħadd jimxi l quddiem. Fuq kollox għal Cardona, il-Partit Laburista mill-Gvern se jkompli jaħdem għal aktar opportunitajiet, ġid u prosperità illi minnhom igawdi kulħadd.